L-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon jgħid li l-kriżi fil-Gvern ta' Lorenz Gonzi ilha li bdiet. Skont Michael Falzon din il-leġislatura kienet ikkaratterizzata bi problemi u bnies li ma jaqblux mal-istil ta' tmexxija tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Fi kliem Michael Falzon huwa evidenti li Franco De Bono mhuwiex l-unika problema li qed tikkawża l-kriżi politika li pajjiżna għaddej minnha bħalissa. Naħseb li din il-leġislatura kienet karatterizzata b'diversi nies ma jaqblux mal-Prim Ministru u ħafna affarijiet mhijiex biss il-problema ta' Franco De Bono, evidentement. L-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon isostni wkoll li problema ewlenija li qed iġġib l-instabilità politika fil-Gvern huwa l-istil ta' tmexxija ta' Lorenz Gonzi. Naħseb li parti mill-problema hija wkoll mod kif imexxi Gonzi viżavi diversi nies li bil-forsi kollu kontatt magħhom.